6 persuni b'diżabilità ġew ippreżentati b'ċertifikat wara li fl-aħħar 6 xhur attendew sessjonijiet offruti mill-Aġenzija Support bħala parti mill-programm Way to Work li offri taħriġ lil persuni b'diżabilità biex iħejjihom għall-impjieg. Dan kien it-tieni grupp li temm b'suċċess dan it-taħriġ minn meta beda l-programm. Minn dawn is-6 persuni b'diżabilità, wieħed diġà sab impjieg, 2 applikaw għal korsijiet oħra biex jtejbu l-kwalifiki tagħhom u ieħor se jibda esperjenza fil-qasam tal-volontarjat. ħaduna f-supermarket, għawek, u għamuna prezzijiet, għamuna flus, għamuna taħsel ħamerijiet għawek, u għamuna taħsel għaffariet kolla minn għandhom. U servizz tajjeb għandhom, għawek t-għawek. Il-programm Way to Work joffri wkoll sessjonijiet fuq bażi individwali skont il-ħtieġa tal-individwi. Fil-fatt, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Oliver Cicluna, spjega kif kien hemm numru ta' persuni b'diżabilità oħra li benefikaw minn sessjonijiet li ddiskutew fost oħrajn l-użu sikur tal-internet, l-immaniġġjar tal-flus u l-etika fuq il-post tax-xogħol. Il-tim tal-Way to Work ikun ħadem ma' individwi oħra fil-fatt hemm 46 individwu ieħor li jkunu ħadmu one-to-one sessions magħhom fuq skills differenti, fost l-oħrajn eżempju kif jaqbdu tal-linja u jaslu mid-dar għal post tax-xogħol u fuq skills oħrajn li huma bżonjużi biex inti tkun tista' tidħol fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli faħret dan il-proġett u deskrivietu bħala ċavetta importanti għall-indipendenza tal-persuni b'diżabilità. L-ikbar għodda li wieħed jieħu permezz ta' dan il-kors hija l-indipendenza li wieħed jipprepara ruħu kif jidħol għad-dinja tax-xogħol u jagħmel dan b'mod indipendenti waħdu u fil-komunità. It-tielet edizzjoni ta' dan il-programm se tibda fil-jiem li ġejjin.